min għandna llum? I, u Leja. Tafu x'ser nagħmlu għam? Jien naħseb hawnhekk ġejna biex mill-logħba Money Monsters. Ġejna hawnhekk biex nagħmluha ta' vera, naraw x'allimna minn din logħba u naraw kif nistgħu ma naħlux affarijiet li ma tantx għandna bżonn nagħmluhom iktar fil-bżonn. U aħna għandna din il-lista fej niżilna il-needs u l-wants. Il-needs dawk li għandek bżonn biex tibqa' healthy u b'saħħtek. U il-wants huma affarijiet li trid tixtrihom imma m'għandek raġel tixtrihom. Għandna bżonn nixtru breakfast, dinner and lunch. Għal-ġimgħa l-familja ta' tlieta, 2 adults u 1 child. Il-budget tiegħi naħseb li ħanamlu €100. Tiegħi 100. Il-budget tiegħi €150 jista' jkun ikollu bqija, jista' jkun le. Issa naraw kollox ma nilagħbu din il-logħba. Lesti biex tilabuha? Iva! Tlaqna! Jiena bdejt insib affarijiet li għandi bżonn, bdejt bil-ħobs dan is-sandwich, wara se nġib panina u ħobs tal-Malti, imma qed nimxi għal-lista u sfortunatament tfajthom għall-aħħar. Jien bħalissa tnażel is-cereal għax jien għażilt li nġib 2 cereals għal-breakfast u wara se mmur nġib il-milk, il-ħobs u l-affarijiet l-oħra. Naħseb li s-cereal huwa għażla tajba għal-breakfast għax huwa healthy, tista' tieħdu mal-ħalib u dik xi ħaġa tajba wkoll. Apparti minn hekk jiena naħseb li s-cereal huwa need għax huwa tajjeb u healthy u naħseb li mhuwiex xi ħaġa ħażina. Mela ħammur nġib il-ħalib. Bħalissa jiena qed nażel il-chicken għax dan naħseb li huwa need. Issa jmiss il-piżelli. Qed inġibu l-ħalib li għandna bżonn. Il-ħalib biex tajt li ħanġib jiena biex imur bas-cereal u biex ukoll għandi addition fil-lista tiegħi li għal-ħalib tista' tagħmlu 10 times better li huwa hot chocolate. Għandi bżonn 5 għax aħna bħalissa qed nagħmlu xirja ta' ġimgħa u se mhux ħajservuni għal ġimgħa sieħa, allura fil-lista tiegħi ktibt 5 bħal ħalib. Kif mort nġibna ħobs, ġebt 2 biex ikun preċisa u issa ħanġib naqa' tortilla wraps. Biex imbagħad, pereżempju għal-lunch jew għal-dinner nista' nagħmel chicken wrap, etc. Il-frott li għażilt għandi l-banana, tuffieħ, u se nġib iċ-ċiras u l-blueberries. Iktar needs għax biex tikber b'saħħtek għandek bżonn il-frott u l-ħaxix. Jiena għandi tuffieħ l-banana għax inħobbhom ħafna u naf li ħanikolhom. Hello, tista' tini minn dak iktar red velvet please? Għaliex xtaqt biċċa kek, Zak? Din, għalla volja ma kienx fil-lista tiegħi, imma meta kont sejjerek kont ħanadil xi ħaġa, rajt il-kejk u vera kelli apptita, hekk nagħmel xi ħaġa mbagħad inkolli apptita. Għalla volja xi biċċa kejk wara li kien mhux ħajjagħmel ħażin, imma iktar wants din milli needs. So we're checking out. Qed inħallsu l-affarijiet kollha, naħseb biss l-ammont ħafna. Naħseb għamilt xi €100 iktar milli ħsibt. Naħseb għamilt 200. Għax ġibt ħafna affarijiet u qasna naf x'ġibt fil-verità. Naħseb rajt l-ikel u għadt iva nġibu. Naf x'inhuma n-needs
U bqajt nara ħafna needs u batat ma nġibhom. U I got carried away. Bħalissa jiena qed inħallas naħseb li jien ġibtom in-needs għala volja jisni not nara l-ħelu u niftakar l-logħba mbagħad Money Monsters u niftakar li l-logħba tgħidilna biex nipprovaw nġibu needs mhux li m'għandni bżonn u nġemmaw il-flus allura mbagħad ngħid ħan nipprova nsib xi ħaġa oħra aħjar u li iktar għandi bżonn. U ma ġibtomx imma ġieli kollok għandek bżonn naqra deżerta żgħira għal wara l-ikel għax għajnejja ikbar minn żaqi xi kultant. Taħseb li bist il-budget? Naħseb li €10 bista iva. Grazzi. Kollox il-kont ġieni €85. Jien naħseb li imxejt tajjeb mal-lista. L-aħħar mill-aħħar ma lħaqx inġib wants, kollox needs. Jiġifieri għad ċereali, id-dinner kollox ħadd. Mill-logħba ħadd li irrid inġib iktar healthy foods u affarijiet li għandek bżonn biex tgħix inqas mill-wants jiġifieri cake, donut u hekk. Thank you. Jiena bist ħafna. 145. Ma nafx kif, imma very shocked. Nasab ġibt iktar wants milli needs. Ma nasabx ħadd deċiżjonijiet tajbin. Nasab ġibt iktar affarijiet milli ma kellix bżonn milli l-affarijiet li kelli bżonn fil-realtà. L-logħba ma lmitek xejn? L-logħba għalmitni ċertu affarijiet imma meta ġejtaw kelli lista ma rajt ċertu affarijiet u għad alright, screw it, I'm going to get these. Qatt ma jaqbilkom tagħmlu hekk għax mhux tajjeb. Grazzi. L-ammont ġie €70, ġifieri ma qbistx il-budget li kelli.